Eżis tfal, aħna qegħdin fi żmien li huwa ħafna importanti fil-Knisja. Tafu x'ismin hu dan, x'ngħidulu? Dan iż-żmien huwa żmien tal-Avvent. Eċċellenza, tista' tispjega ħinna ftit aħjar din il-kelma? Mela le, il-kelma Avvent ġejja minn kelma li tfisser miġja tal-mulej. The Advent bl-Ingliż, il-miġja tal-mulej fostna. U allura aħna f'dan iż-żmien jekk aħna qegħdin nistennew meta tkun qed tistenna l xi ħadd, xi tkun qiegħed ġo fik tħoss l-istennija li aħna qegħdin nistennew li jiġi Ġesu Kristu fostna. Inti tgħidilna li żmien tal-Avvent huwa żmien ta' miġja u ta' stennija. Iżda Ġesu mhux diġà ġie, tista' tispjega ħinna ftit din? Din hija mistoqsija verament sabiħa, verament interessanti. Għaliex Ġesu minn barra li għalilna li ġi 2000 sena ilu, għalilna li għat jerġa' jiġi fi żmienna, se jiġi fi żmienna u se jiġi ġewwa qalbna. Allura importanti li f'dan iż-żmien niftħu qalbna iktar lil Ġesu biex ikun jista' jidħol ġewwa fina. Aħna fil-Iskrittura, fil-Bibja, għandna ħafna talim biex jgħinna nifhmu din il-ħaġa u għandna wkoll xi personaġġi li nsibu fil-Bibja l-aktar fil-Ġdid Testament li lilna jgħinuna biex nistennew lil Ġesu. Tafu xi ħadd minn dawn li huwa verament ħafna importanti? Ġwanni l-Battista. Proset, dak huwa dak li l-iktar lista jgħinna biex aħna nistennew il-Ġesu. Ma nafx hekk tafu xi ħaġa fuq Ġwanni l-Battista, imma Ġwanni l-Battista jissejjaħ hekk għaliex hu ġie għammet qabel ma ġie Sidna Ġesu Kristu u għammet lil Ġesu. Ukoll għalhekk ngħidulu Ġwanni l-Battista, imma mbagħad wara li beda jgħallem, Ġwanni l-Battista ra lil Ġesu u qallhom dan hu l-ħaruf talla. Meta qalulu hekk, l-oħrajn bdew jimxu wara Ġesu. Sentenza li niftakar li qaltlna il-katekista fuq Ġwanni l-Battista ili Ġwanni qal jeħtieġ li niċkien jien u jikberu. Tista' tispjega ħilna ftit din? Din hija waħda mis-sentenzi sbieħ li jgħid Ġwanni l-Battista. U biha rrid jispjegalna li meta aħna nersqu lejh, irridu nonqsu f'dak kollox li ma jaqbilx ma' Ġesu, li forsi jbedna minn Ġesu, u nimtlew dejjem iktar b'dak li wassalna lejn Ġesu. Għaliex il-bnedmin mhux dejjem jażlu l-aħjar li jkun hemm ġieli jażlu xi ħaġa li tkun ħażina minn flok tajba. Pereżempju għandna fil-Bibja għandna eżempju kbir. Meta Mosè tela fuq il-muntanja, tiftakru mbagħad il-poplu x'għamel meta Mosè kien fuq il-muntanja? Iva, niftakar li rajt dan rakkont fil-Bibja. Alla qal lil Mosè biex joħroġ il-poplu tiegħu mill-jasar tal-Eġizzjani. Minflok l-istess poplu għamel xbijat tad-deb u għadura lilhom. Aħna tfal ukoll xi kultant ma nadurawx lil Alla u ma napprezzaw affarijiet oħra. Pereżempju aħna tfal għandna vizzju nilagħbu ħafna u ma nsibux ħin biex nitolbu. Veru li qiegħda tgħid, imma Alla qatt ma jmur lura mill-promises tiegħu u allura anke meta niżbaljaw, Alla jibqa' jimxi warajna biex aħna nerġgħu nkunu qrib tiegħu. U għalhekk Ġesu ġie fid-dinja biex aħna nkunu ħafna qrib lejn Ġesu li kien bniedem bħalna. Eċċellenza, tista' tgħidilna kif inti tħares lejn Ġesu l-Knisja f'dan iż-żmien tal-Avvent? Hemm ħafna modi kif il-Knisja tħares lejn Ġesu, imma naħseb waħda mill-isbaħ affarijiet li aħna għandna huwa meta ngħidu li Ġesu huwa l-arus u l-Knisja hija l-arusa tiegħu. U tafu intom meta jkun hemm żewġ sarajjes jieħdu ħafna ħin biex ikunu ħdej xulxin. U allura anke aħna, jekk aħna nkunu bħala l-arusa ta' Ġesu, rridu nħarsu iktar u niftħu qalbna iktar għal meta nitkellmu ma' Ġesu, rridu ngħaddu iktar ħin ma' Ġesu. Mela San Pawl għandu sentenza sabiħa fuq dan u jgħidilna: intom l-irġiel ħobbu lin-nisa tagħkom kif Kristu ħabb lill-Knisja u taħajtu għaliha. Nafu wkoll li Ġesu għandu jerġa' jiġi. Allura aħna tfal x'nistgħu nagħmlu f'dan iż-żmien tal-Avvent biex niċċelebraw it-tieni miġja ta' Ġesu? Jien naħseb li hemm ħafna modi. Pereżempju li aħna nagħtu ħin lil Ġesu biex inħossuh dejjem ħdejna. Jew pereżempju nkunu attenti iktar
għal xi tfal madwarna li jkollu jaħtiġu xi ħaġa xi għajnuna u aħna nippruvaw ngħinuhom. Jew inkella f'dan iż-żmien naqraw daqsxejn iktar il-Vanġelu għaliex il-Vanġelu b'mod speċjali San Luqa jagħtina ir-rakkont tat-twelid ta' Ġesu. Kemm importanti iktar minn kollox li aħna ma nagħmlu xejn li jkun ibedna minn Sidna Ġesu Kristu, anzi nagħmlu dak kollox li joġob lilu ħalli nsibuh dejjem qrib tagħna. F'dan iż-żmien tal-avvent aħna qed nippreparaw ruħna żmien tal-miliet u fi żmien tal-miliet aħna nagħtu ħafna regali xulxin. Għandna nibqgħu nagħmlu dan. Iva, jiena naħseb li sabiħ li nagħmlu dan ukoll fil-miliet, imma rridu niftakru li l-festa tal-miliet hija ta' Ġesu. Allura Ġesu irid ikun preżenti f'qalbna anki f'dawn l-affarijiet. Kemm hu sabiħ li aħna fi żmien tal-miliet nimlew qalbna bil-preżenza ta' Ġesu li qiegħed ħdejna u niftakru fit-twelid tiegħu. X'tixtieq tara fil-familji tagħna f'dan iż-żmien tal-miliet? Jiena naħseb li l-iktar ħaġa li jiena nixtieq huwa li l-familji jkunu maqudin u jifirħu flimkien fil-miliet. Għaliex meta l-familji jifirħu flimkien, f'qalbna u f'qalb it-tfal jibdew jimtlew qalbhom b'ħafna ferħ. U tafu aħna, kultant madwarna jkollna l-morda. Allura hekk aħna niġu nifirħu lilhom ukoll fil-miliet u jkollna ħafna anzjani u daw l-anzjani nistgħu nferħuhom bil-ferħ li jkollna ġewwa qalbna. Kemm hu sabiħ li f'dan il-miliet noqogħdu attenti wkoll għal xi tfal li forsi inqala xi ħaġa fil-familja li huma jinsabu dispjaċuti. Kemm hu sabiħ jekk aħna noqogħdu attenti ħafna għalihom u nixtiequlhom il-miliet ħieni u tajjeb. Eċċellenza, fl-waqt ringrazzjawk tal-ħin li sibt biex tagħtina messaġġ tiegħek għal dan iż-żmien sabiħ tal-avvent, aħna min-naħa tagħna rridu nippreparaw tajjeb għal miġġija ta' Ġesu fostna. Tfal, nixtieq ngħidilkom kemm verament jien kont kuntent li kont magħkom. Anki għaliex issa minn dak li għadna flimkien aħna nittamaw li min jarah għax dan huwa film ikun jista' jieħu minn dak li aħna dnilu. Grazzi tal-li intom kontu miegħi f'dan il-ħin. Barikna Eċċellenza. Natikom lilkoll il-barka pastorali tiegħi fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen.